Ippreżentata l-emenda dwar il-vot ta' 16-il sena feluq l-20 sena mill-bidu tal-Kunsilli Lokali f'pajjiżna. Permezz ta' din l-emenda żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena ser ikollhom l-opportunità li jivvutaw fl-ewwel elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali fis-sena 2015. B'kollox 60 ambaxxatur lokali ffirmaw l-aċċettazzjoni li permezz tagħha ser jingħataw il-privileġġ li jpoġġu mal-mejda tal-Kunsill ħalli jwasslu l-vuċi ta' żgħażagħ bħalhom. L-ambaxxaturi lokali jikkonsistu fi 33 ġuvni u 27 tfajla bil-maġġoranza tagħhom studenti. Preżenti għal dan l-avveniment li sar fil-Parlament kien hemm is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera li sostna li qed jinkiteb paġna ġdida fl-istorja tal-pajjiż u li dan kien pass storiku fjum importanti. Anniversarju ta' meta twaqfu l-Kunsilli Lokali. Llum propjament jalqu 20 sena. U għalhekk naturalment derenna li jkun ta' sinifikat kbir jekk din il-liġi sekondata mill-Oppożizzjoni tiġi preżentata llum. Huwa stqar li l-vot 16 mhux biss huwa sempliċiment li wieħed imur jivvota, iżda huwa wkoll mezz żgħażagħ biex jagħtu sem importanti fit-tmexxija tal-lokalitajiet tagħhom. Għaldaqstant permezz tal-vot ta' 16-il sena, il-Gvern se jkun qed jagħti liż-żgħażagħ tagħna responsabilità demokratika fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari Herrera stqar li issa l-pass naturali li jmiss huwa li l-Kunsilli Lokali jingħataw aktar awtonomija u indipendenza fiskali u appella liż-żgħażagħ biex isemmaw leħinhom u jkunu parteċipi f'dan il-mument storiku. Il-Gvern fessibu jagħti aktar skop li reġjuni fil-waqt li dalwaqt iħabbar riforma fl-infurzar lokali. L-emenda kienet issekondata mix-Shadow Minister għall-Kunsilli Lokali David Aġus. Għadta żgħażagħ esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li qed isir xogħol favur id-dritt tal-vot tagħhom. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli ġewwa Junior College turi ċertu maturità aħna studenti ta' 16-18 sena. Ġifieri jekk maturi biżżejjed biex nirrappreżentaw l-iskola sieħa, skola ta' 2000 student, maturi biżżejjed biex nirrappreżentaw anke lill-istudenti ġewwa l-Kunsilli Lokali. Naħseb ħajn sabiex iż-żgħażagħ isiru aktar responsabbli, sabiex isiru aktar ċittadini attivi u ħalli jagħtu iktar l-opinjoni tagħhom fit-tmexxija tal-pajjiż. Sissa l-uniku pajjiż fejn iż-żgħażagħ ta' 16-il sena jistgħu jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew huwa l-Awstrija u għalhekk issa Malta saret it-tieni pajjiż tal-Unjoni Ewropea li tagħti dritt tal-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia fisser li għalih huwa privileġġ li jippresedji seduta speċjali f'sala li matul iż-żmien servit ta' post li fiha tieħdu ħafna deċiżjonijiet storiċi fosthom meta Malta saret stat sovran u wara Repubblika. Dr. Andrew Azzopardi li huwa membru fil-Kumitat ta' Monitoraġġ qal li l-mozzjoni ppreżentata llum ġiet fi żmien ideali għaliex qed iġib fil-prattika id-dritt tal-emanċipazzjoni. Permezz ta' din il-liġi se jkunu jistgħu jivvutaw mal-10,000 persuna iktar għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Kumitati Amministrattivi.